Aħna nħossu li din hija miżura importanti ħafna fil-budget fejn il-gvern qiegħed jerġa' jagħmel il-commitment tiegħu li jkompli jagħti s-sussidju fuq l-enerġija kif ukoll iċ-ċereali. Dan ovvjament ser jagħmel il-pajjiż kompetittiv, ma speċjali anke fejn jidħol is-settur turistiku għaliex l-istabbilimenti tagħna ser ikunu u jibqgħu kompetittivi ma' destinazzjonijiet oħra madwarna. Aħna bħala assoċjazzjoni konċernati u għadna konċernati dwar l-iżvilupp Fawdex u anke fil-proposti tal-budget tagħna aħna ressaqna wkoll diversi miżuri illi jirrigwardaw dan is-sens. U għatu sodisfazzjon għalina ninnotaw illi waħda mill-miżuri illi ressaqna dik it-tneħħija ta' tnaqqis fuq il-bol fuq xiri ta' proprjetà ġewwa Għawdex se tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar. Barra minn hekk ukoll rajna illi hemm inċentivi sabiex verament Għawdex tibqa' gżira ta' villaġġi u hemm miżura sabiex il-first time buyers li jixtru proprjetà fil-UCA il-grant minn 30,000 titla għal 40,000. U importanti ħafna li Għawdex bħala gżira kif ukoll bħala destinazzjoni turistika inkomplu intejbu l-prodott turistiku u li konna spazji miftuħa, spazji ħodar anke fil-qalba u fiċ-ċentri tal-bliet u l-irħula tagħna u importanti ħafna sabiex lit-turist inkomplu natuh offerta turistika ġenwina u autentika. Ninnotaw ukoll li Fawdex hemm miżura li kienet ukoll proposta li ressaqna s-sena l-oħra u din is-sena se tkompli tiġi estiża dik li permezz tagħha qed tinħoloq skema sabiex inġibu turisti matul il-perjodu tax-xitwa biex bekk din il-gżira Fawdex it-turiżmu jista' jkun nimmitigawlu l-istaġġjonalità.